Nar l-erba' 12 ta' Lulju l-Palazz tal-Girgenti se jiftaħ il-bibien tiegħu għall-pubbliku għal serata mill-isbaħ ta' mużika mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta għal kunċert A Night at the Palace. Mart il-Prim Ministru Lidja Għabela saħqet li l-mużika taqgħat lil kulħadd u għalhekk tixtieq li kulħadd jattendi għal serata ta' mużika li tolqot il-gosti varji. Dr. Għabela saħqet li din hi t-tieni edizzjoni ta' dan l-avveniment blan nobli li jinġabru fondi bris l-annimali abbandonati u l-organizzazzjonijiet volontarji li jaħdmu qatih fil-qasam. Nhar 12 ta' Lulju se nkunu qegħdin niftħu l-bibien tagħna lill-Palazz Sabiħ ġewwa l-Girgenti biex nistiednu lill-pubbliku jattendi għal kunċert imtella mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali, A Night at the Palace. Il-biljetti jistgħu jinġabru mill-Berġa ta' Kastilja nhar l-erba' u l-ħamis illi ġej bejn id-9 u nofsinhar. Se nkunu qegħdin nistiednu lill-pubbliku biex jiġi hawnhekk igawdi minn serata spettakolari u wkoll se nkunu qegħdin nistiednu lil dawk li jattendu biex jagħtu donazzjonijiet l-organizzazzjonijiet tal-annimali. Nafu kemm jaħdmu u kemm il-volontira li jaħdmu f'dan is-settur jagħmlu xogħolhom ta' dedikazzjoni u għalhekk dan il-kunċert se nagħmluh b'dedikazzjoni għalihom. Id-direttur artistiku tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Christopher Muscat, spjega kif il-lejla se tkun imżewqa b'mużika mill-isbaħ, kemm Maltija kif ukoll internazzjonali u ta' unur għalih u l-orkestra li jkunu parti minn dan il-kunċert. Tajjeb illi nenfasizza illi dan il-kunċert ser jagħtina l-opportunità illi nimbuttaw il-qudiem dak li huwa Malti. Fis-sens illi din is-sena huwa l-100 sena mit-twelid tal-tenur ta' fama internazzjonali Oreste Kirkop u il-100 sena mill-mewt tal-kompożitur Malti Paulino Vassallo. U t-tnejn ser nkunu qed nikkommemorawhom permezz tal-vals L-Eżastri li kiteb il-kompożitur Vassallo u l-intermezz tal-Kavallerija Rustikana illi kien il-propju xogħol illi bih kien iddebutta Oreste Kirkop. Nafu tenur illi ġabilna ġieħ anka f'Hollywood permezz tal-film The Vagabond King. Is-serata li qed issir wara waqfa ta' sentejn minħabba restrizzjonijiet tal-COVID-19 hi bxejn iżda min irid jista' jagħti donazzjoni bris l-annimali.